Inselmilkom u nistedinkom għat-38 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-ħadd niċċelebraw lejt tal-Assunta, il-festa kbira ta' Santa Marija, nerġgħu nistqarru mal-Knisja kollha il-verità li Marija fit-tmien ħajjitha ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. L-iskrittura mqazza tal-liturġija tenna nimmeditaw fuq dan il-misteru kbir. Fl-ewwel qari San Ġwan fl-Apokalissi iġibilna dik id-dera kbira li saħħet fis-sema. Mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha b'12 kewba ma' rasa. Hija l-mara illi tissielet kontra il-ħażen, hija dik illi tilet iben illi skont il-viżjoni kellu jira l-popli b'xettru tal-ħadid. Meta San Ġwan jikteb l-Apokalissi din il-viżjoni enitu jifhem l-ewwel qabel kollox il-misteru tal-Knisja illi tilet liben ix-xandar lil Kristu bħala l-feddej tal-bnedmin kollha. Knisja illi fil-missjoni ta' evangelizzazzjoni kellha tiltaqa' wkoll ma' persekuzzjoni. Knisja imma dejjem imħarsa minn Alla l-imbierek. Matul is-sekli, ekku, it-teoloġi qraw f'din il-viżjoni anki dera ta' Marija li hija xbija tal-Knisja. Hija dik li tatna lil Ġesu saret is-santwarju, l-arka tal-patt il-ġdid, hija dik li ġiet imħarsa mill-ħażen fil-misteru ta' tnissil bla teba tagħha, hija dik li ħadet sem fil-fidwa ta' Kristu qabel kulħadd. Bit-tluħ tagħha fis-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Wa propju dak illi idawwalna San Pawl fit-tieni qari meta jxandar il-verità tal-fidi tagħna, l-verità ċentrali tal-fidi tagħna li Kristu qam minn bejn l-imwiet u jfakkarna li konna kemm aħna ser nieħdu sem f'dan il-qawmien minn bejn l-imwiet. Kulħadd skont kif imissu, l-ewwel Kristu wara dawk li huma ta' Kristu meta jerġa' jiġi. Marija bi privileġġ singolari għax kienet l-arka tal-patt il-ġdid dik li tat il-ġisem lill-liben Alla lil Ġesu, ekku tieħu sem f'dan il-qawmien qabel kulħadd u ssir tama għalina li aħna verament għad inqumu b'ġisem glorjus biex ngħixu għal dejjem fl-eternità tal-imħabba ta' Alla. Mhux ta' bxejn allura il-Knisja tifraħ f'dan il-lejl tal-Assunta u tagħmel tagħha il-Vanġelu il-kliem ta' Marija fil-Magnificat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi, għax il-mulej għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Nifirħu b'Marija imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem għax hija sinjal ta' tama vera li aħna wkoll bħala qed nieħdu sem fir-rebħa ta' Kristu l-mulej. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.